Mena, illum ħan nitkellmu dwar meta jkollna n-nemel ġo s-siġar. Issa n-nemel waħdu ma jikkawżax problemi, anzi l-siġra ma ħajamlu la xejn, imma normalment jitla ġo s-siġra l-ħaġa waħda. Għax ikun hemm xi tip ta' ikel, issa ikel maħniex qed nitkellmu ħajattakkalek il-frott u jiklulek, le. In-nemel jattakka l-frott jekk ikun diġà msawwes jew mikul. Waħdu mhux kapaċi jagħmilha. Issa, hawnhekk qed naraw għata nemel. Issa, jekk qed naraw close-up. Ħana ra ngerxu x'naqgħu forsi jibqa' l-inset li qegħdin nitkellmu fuqu. Hemmhekk jidhru l-għafidi taħtu. Ħana ra jidhirx. Hemm l-għafidi u qed jiklu. L-għafidi ħanajdu kif taħdem is-sistema din hija katina. Jiġifieri għandek l-għafidi jixorbu l-ilma t-zokkol minn ġo t-zokk. Ok, huma l-eskrement tagħhom huwa tip ta' sokkor. U n-nemel jikluh. Dak hi l-katina, jiġifieri n-nemel kull ma jitla biex jikol mingħand l-għafidi. U fl-istess ħin jipproteġjhom kif qed tindunaw kollha għandhom il-parti ta' wara l-fuq innemlu minn dum is-sejdu dak ifisser li qed lesta l-attakk. U jerħi l-pheromones, jerħi naqar ieħor biex jiġbed isħabu. Għalhekk jerfgħu dembhom il-fuq. Ħalli jiġu iktar jipproteġu l-oħrajn. Fil-fatt taraw. Hawnhekk waslu l-oħrajn, dan ma missejthomx. U ktindunaw ħajbdew jarfaw dembom kolla. Din li jarfaw dembom hija trigger chain reaction. Ok, imma bħal mattilkom innemlu ma jafx ma jagħmel waħdu mhux ħameħ sara. Normalment ikellek xi ansett ieħor li qed jikkawżalek is-sara fis-silxa. Jista' jkun susa ta' qablek it-zokk u ssib in-nemel fit-toqob tiegħu. In-nemel kull ma mar joqgħod fit-toqob, is-susa għamlet is-sara. Ok. Grazie.